Is-sena 1950 għall-Birkirkara u l-Karkariżi tibqa' mnaqxa f'album. 75 sena ilu kienet ittieħdet deċiżjoni għaqlija li f'Birkirkara il-kolleġjata tingħata id-dinjità ta' Bażilika Minuri mill-Papa Piju XII. Il-kapitlu ta' dak iż-żmien iddeċieda li jaċċetta mingħand il-poplu Karkariż oġġetti prezzjużi tad-deheb u ħaġar biex jibqgħu jżejnuha matul is-snin biex jesprimu għal dejjem ir-rabta tagħhom ma' Sant'Alena. Għal dan il-għanet tittella wirja bit-tema bil-ħaġar u l-ġawar fil-Mużew tal-Kolleġjata sabiex ikun apprezzat aktar mill-qrib ix-xogħol tad-deheb. Tiddomina hija l-kuruna tad-deheb li tintlibes lil Sant'Alena mill-prepostu fil-festa tas-Salib nhar it-3 ta' Mejju u nhar il-festa titolari. Il-kanonku Monsinjur Vinċenz Saliba kien il-prokuratur tal-veneranda Lampada tal-Knisja li ħaħseb li jinġabar id-deheb u l-proġett kollu. Huwa dokumentat li kienu nġabru diversi opri tad-deheb, pis ta' 84 uqija u madwar 150 lira sterlina. Tkellimna ma' Mattias Brimmer, volontier ħabriki dwar din il-wirja fejn irrakkuntalna ir-rabta tal-Karkariżi viċin Sant'Alena. Fatt interessanti għalkemm mhux dokumentat, id-deheb mill-poplu Karkariż inġabar f'sija u nofs jingħad u ta' min ukoll impoġġu f'moħħna li dan ġara kollu wara żmien il-gwerra, ġifieri nafu kemm il-gwerra ħallit impatt ħażin ħafna fuq Malta u l-Karkariżi għalkemm kienu f'istat ta' aks xorta irrikorrew biħġarhom sabiex taw id-deheb tagħhom lil-Vara. Is-salib pettorali u r-rużetta tal-fossa l-ħadra kienu nataw bħala qotja mill-prepostu Monsinjur Alfons Borġ. L-imsielet ta' ċombini intlibsu fil-festa titolari fil-waqt li dawk tal-Filugranu fil-festa ta' Santu Kruċ. Il-prepostu attwali, Monsinjur Luis Suban, spjegalna li il-Karkariżi jożżu lil Sant'Alena iktar mid-deheb li hija monija bihom. Id-deheb għalkemm huwa prezzjuż, imma dak id-deheb li għandha fuq il-Vara huwa ir-rabta tal-Karkariżi ma' din il-Vara sabiħa. L-ewwel darba li rawha iġġennu il-Karkariżi u dejjem baqgħu jożżuha. U dan id-deheb kien rigal 75 sena ilu biex ikompli jsebbaħ l-kuruna illi bija nkuruna ngħinija Reġina ta' Birkirkara, il-ħżiem illi bih ninaqdu magħha fil-ġranet tal-festa u nduru dawra magħha ferħanin, is-sandli illi jissinifika il-pellegrinaġġ li hija għamlet biex issib is-salib ta' Kristu. Jalla il-Karkariżi bħala jimxu fuq il-passi tagħha biex isibu fis-salib il-faraġġ ta' Kristu.